F'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għall-Ambjent, it-Tibdil fil-Klima u l-Ippjanar, flimkien mal-Junior Chamber International Malta, Malta Enterprise u l-Ministeru għall-Intrapriża, iż-żgħażagħ se jkollhom l-opportunità biex jaqsmu l-ideat tagħhom għas-soluzzjonijiet kontra t-tibdil fil-klima. Il-programm bl-isem ta' Seed Green huwa maħsub sabiex iħajjar liż-żgħażagħ jaqsmu l-ideat tagħhom b'mod dettaljat. Liema ideat jitrattaw negozju ġdid li jindirizza wkoll it-tibdil fil-klima. Dan mhux se jkun biss programm edukattiv, iżda ser jippremja l-aħjar 3 ideat ta' negozju li huma fattibbli u tassew ħbieb tal-ambjent. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise FARRUGIA sostna kif din l-inizjattiva hija waħda li tieħu azzjoni konkreta quddiem il-fenomenu tat-tibdil fil-klima. Din l-inizjattiva hija inizjattiva sabiex inkunu nistgħu ntejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Allura kemm permezz ta' din l-inizjattiva Seed Green, kif ukoll permezz tal-inċentivi li nagħtu bħala Malta Enterprise, parti mill-istrateġija li qed nadottaw sabiex anke permezz tal-business ntejbu l-kwalità tal-ħajja, nistgħu nikkollaboraw flimkien biex startups li jersqu l-qudiem isibu l-assistenza kollha sabiex finalment naraw ekonomija sostenibbli u li tkun qed ittejjeb il-kwalità tal-ħajja. Intant il-Ministru għat-Tibdil fil-Klima FARRUGIA stqar li dan huwa proġett ambizzjuż u taħtieġa biex pajjiżna jilħaq il-miri ambjentali fosthom li nkunu ħielsa mill-karbonju. Il-miri li għandna fuq tibdil fil-klima huma miri ta' pajjiż mhux ta' gvern u allura jeħtieġ l-input ta' kulħadd, inkluż ukoll l-industrija u l-ekonomija flimkien mal-entrepreneurs. Għalhekk li naqadna flimkien ma' JCI, flimkien mal-Ministeru konċernat biex inkunu nistgħu nagħtu grants u għajnuna lil dawk l-entrepreneurs illi lesti jitlu f'da settur partikolari. Min-naħa tagħha l-Ministru għall-Iżvilupp Sostenibbli Mirjam Dalli sostniet li t-tibdil fil-klima mhux kwistjoni ambjentali biss, iżda kwistjoni li se taffettwa lil kull wieħed u waħda minnha. Il-Ministru spjegat kif l-Intrapriża u l-Ambjent jistgħu jmorru 8 feet. L-Intrapriża għandha rwol importantissimu biex nimxu lejn ekonomija li ma tħammitx. Il-viżjoni ta' dan il-Gvern hija li sas-sena 2050 ikollna ekonomija li ma tniġġisx u għandna bżonn il-kontribut tal-Intrapriża. Però l-inizjattiva li qegħdin nitkellmu dwarha Seed Green iġġib l-aspett ta' intrapriża flimkien mal-innovazzjoni u l-kultura żagħżugħa. Dawk interessati li jaqsmu l-ideat tagħhom huma mħeġġa li jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom fuq seedgreen.org.